Merħba, programm ieħor l-intrapriża. Illum se nżuru kumpanija, negozju ta' familja, li beda b'mod modest inizjattiva ta' persuna li kellu u għatandu s-sena li jaħmel ħobs. Illum dan il-negozju żviluppa u kiber tant li minn operat artiġjanali fħal qormi sar wieħed fuq skala industrijali u mifrux ma' Malta kollha. Qed nirreferi għal kumpanija Maple. Se niltaqa' ma' wieħed mit-tfal u direttur James De Bono li huwa responsabbli mill-produzzjoni biex naraw kif l-aħħar investimenti li saru fil-proċessi tal-produzzjoni u s-sistema diġitali għall-immaniġjar biex ilaħħaq ma' tkabbir tal-kumpanija. James, inti responsabbli mill-manifattura, direttur responsabbli mill-manifattura, u il-negozju ta'kom beda bħala negozju tal-familja, u għadu fil-familja. Għadu tal-familja, pero... Dejtu bidu modest u issa sirtu industrijali. Tista' tispjegalna kif bdejtu u issa fejn qegħdin illum? Le, l-ewwel bdejna mill-ħobs, ħanajdu hekk. L-ewwel beda mis-siri, beda bil-ħobs u mbagħad ovvjament bdejna niżvolġu iktar qudiem b'aktar prodotti. Illum qegħdin fil-stabbiliment ġdid. Hawnhekk għamilna n-naħa tas-savery, għamilni issa, ġifieri dal-aħħar xahrejn ħanajdu hekk. Għamilna dal-investiment minħabba li rridu iktar spazju u iktar flessibilità. Range tal-prodotti tikber ovvjament rridu iktar spazju ukoll fejn tipproduċu. Biex naraw l-investiment u titkellem anke fuq l-investiment u x'inhu mal-proċessi li qed tużaw hawnhekk. Għalma għaklik għawnek għedin fil-bicċa ġdida, għadda kif taħnija xarajn ilu, għawnek fej jisir id-draj, najdu l għana fil-kategorija ta' xol ta' għana. Eżempju daw il-buskutini ta' raħal, biex tifimni il-kategorija ta' draj xini, issa kemm jizzejnu u jisiru blajsi. Blajsi, kjawruhom. Et nara mek ħafna attività għaddejja, emmekx qed isir. Issa bdejna żmien tal-figolli, ġifieri hemmhekk bażikament qed isiru l-figolli. Ġifieri aħna nippreparaw ix-xogħol minn qabel. Ovvjament irid jippakkja ruħu mbagħad jiżejjen, ġifieri hemm ħafna xogħol xi. U s-saħlin tassir hemmhekk allura. Hemmhekk issir tal-aġina biss. Illew jipprepara ruħu post ieħor għalana fejn jitħallat maz-zokkor u hekk. U ovvjament mbagħad għandna daw il-magni llum jgħinulu ħafna biex nawdlu. Ġifieri kollox kważi biex ngħidlek mekkanizzat mbagħad u x'hekk saċer. Bej wieħed u ieħor iva, eħe. Illum il-ħaddiem iktar qiegħed biex joħseb il-makkinarju jagħmel supervizjoni. Eh, supervizjoni, xifim biex jittella l-ammonti u mbagħad inkella trid ħafna ħafna nies. Però ovvjament il-kwalità tibqa' dik li hi mbagħad ovvjament. Ovvjament inti li kulħadd ħaġa li qed issir flok qed jagħmilha b'idejh, qed jagħmilha bil-ma. Fl-aħħar mill-aħħar ir-riċetta kollox. Mela, hemmhekk għadna kif rajna t-taħlita qed issir tal-xismu. Issa hawnhekk qed isir għandek il-lews naħa u l-aġina n-naħa l-ora. Li qed nagħmlu naħa tinżel l-aġina u l-lews jiġi fin-nofs bħalma kien isir. Kif issir b'mod artiġjanali. U mbagħad minn hawnhekk tibqa' dejja u ntuwa l-forma. Emmek qed jaqgħad kollox f'daqqa. Eħe, eħe, għax biex nurik eżatt tara, jekk qed nurik tara. Hawnhekk taqsama. Ġewwa hemm il-lews eżatt. Tifhem? Lura bekk. Tifhem dik id-differenza. U hawnhekk qed issir il-forma bil-magna. Hemmhekk qed titgħattan u ssir. Eżatt, proset, li tibqa' toħroġ minn hawnhekk. U minn hawn titpoġġja fuq il-. Eħe, issa minn hawn nagħmluha fuq il-pjanċi. Tilari, pjanċi. Tilari, u mbagħad minn hemm. Tmur għall-ġol-forn, u xejn. Mela, biex neqgħu mat-tema tal-figolla li qed issir, rajna kif qed issir u tsir it-taħlita u anke titpoġġja biex issir. U naħseb li l-aħħar proċess. Huwa l-proċess tal-forn, ovvjament tidħol ġol-fornu, forma qegħdin taraw. Tieħu bejn wieħed u ieħor kważi nof siegħa 20 minuta biex issir. Ċerta temperatura xi dak ikun is-sitjar telesti. U għadha kif toħroġ u mbagħad tintafa tistrieħ, ħalli mbagħad nibdew it-tiżjin.
Mela wek qed naraw l-ewwel proċess tal-biskutin tar-raħal. Tħallet, mbagħad jidħol ġo dik il-magna. U hemmhekk issir waħda waħda. Dak ngħidu l-depositing machine, ġifieri ddeposita l-ammont li tkun trid. Ġifieri. Per eżempju, dan il-faċilità issa li niżittu, x'ikemm jiswa l-investiment? Efhimni, l-investiment qatt ma jieqaf ħa ngħidu hekk, imma biex bdejna hawnhekk infaqna kważi 1.5 million. Rajna il-biskutini tar-raħal hemmhekk qegħdin fuq it-tilar. Hawnhekk xejn, bażikament kull ma qed nagħmlu jsir licing fuqhom, licing tradizzjonali. Li ovvjament li issa mbagħad jinxef, wara li jinxef ngħaddu għall-packaging. Għall-packaging. Eżatt. Ħal kull proċess xejk l-aħħar parti hija li pakkettar hu meli inti tagħmel il-packaging tal-prodott, hux vera. U qed naraw ukoll li huwa separat u dejjem għandek isu xatter. Maqsum għalih, ma jiġi kulx għandu x'jaqsam mal-produzzjoni, minħabba ġiene, anka minħabba ċertu prodotti biex jħandiljaw ruhom. Palma jkara l-postu huwa magħluq għalih waħdu wkoll mill-fran. Il-plissir, mbagħad jgħaddi għall-cooling, u mill-cooling jgħaddi għall-packaġġar, eżatt. Minn hawn, trix immorru se nitkellmu fuq investimenti ieħor importanti li għamiltu wkoll li huwa il-proċess tad-digitalizzazzjoni. Għamilna fuq ħadimna ħafna wkoll is-sena l-oħra fuq din is-sistema. Imma ovvjament jiena m'għandix imbagħad daqshekk tekniku. Għalhekk issa niltaqgħu mal-persuni li qed jaħdmu fuq dal-proġett. Mela għandna kemm ġejna rajna l-faċilità tal-produzzjoni ġdida investiment ġdid, però hemm investiment ieħor li sar anki dal-aħħar hux hekk, Ronald, illi jħossib l-infrastruttura tal-IT tagħkom li fejn ikkreajtu pjattaforma. Tista' spjegarna fil-qosor? Hija pjattaforma fil-cloud fejn fiha l-partijiet kollha fejn jidħlu manifatturazzjoni. Stock management, accounting, u l-affarijiet li għandna bżonn bħala kumpanija f'sezzjonijiet differenti, fejn qed kollox maqgħud f'post wieħed u allura dik għażitet ilna il-mobilità tagħna li nistgħu nikkonnettjaw minn kull imkien, u allura għandna wkoll nistgħu niġbdu ċertu rapporti li jkunu live, jiġifieri ħloqna mbagħad sistema oħra fil-cloud stess fejn it-transazzjonijiet li qed isiru fil-POSs tagħna jitilgħu f'din sistema ċentrali fejn imbagħad kopja tagħhom tmur f'post ieħor fil-cloud fejn nistgħu niġbdu ċertu rapporti narawhom real time u ttella dawn l-affarijiet kollha għala. L-informazzjoni importanti li tkun għandek dak il-ħin fil-każ tagħna, ġifieri aħna ma rridux ħanut illi qiegħed bla ħobs għaliex m'aħniex jew inkella jekk jgħadu naqraw over tibatlu iktar fejn m'għandux fejn. Għandek bżonn daqshekk. Allura dik hija ta' ċertu importanza. Kenna wkoll nippreparaw l-infrastruttura tagħna biex naslu hemmhekk għaliex il-ħwienet tagħna kollha b'dinhom kollha kemm huma bġiex bil-firewalls, jiġifieri bġiex internet connection, allura ġejna dependenti illi il-ħwienet tagħna jkunu online il-ħin kollu. Jiġifieri anke meta jasal ix-xogħol jidħol fil-ħanut mill-ewwel jiġi skenjat u b'din il-pjattaforma però bejn l-intercompany jiġifieri qed ngħaddu l-affarijiet b'mod awtomatiku minaħa tal-fabrika u hekk il-bakery għall-ħwienet tagħna, ġifieri kemm jista' jkun qed nużaw l-għodda diġitali tal-lum il-ġurnata. Għab-benefiċċju ta' kulħadd, ġifieri kemm tagħna li aħna nkunu nistgħu naraw in-numri nkunu nafu iktar ta' affarijiet. Il-konsumatur qed naqdu ħajja jekk aħna hemmhekk qed jonqos il-materjal qed titla' fuq il-monitors tagħna u allura aħna nistgħu naħsbu nkunu proactive. Naħsbu nibatu l-materjal hemmhekk biex meta klient ġiehom qiegħda. U minnaħa tal-management għandu rapporti iktar deċiżjoni iktar fir-rapporti qed ħend fejn jista' jieħu deċiżjoni iktar informati. Mhux qed ma nkunx qed. Issa naħseb illi se naraw ukoll kif taħdem fir-real ta' real-time system li intom tużaw issa kważi distribuzzjoni għal ħwienet. Kollega tiegħi Daniela turikom l-iscreen jiġifieri kif intellgħu r-rapporti in grafik. Ġviri fejn inti l-affarijiet jekk hemm xi ħaġa mhux seqtek ħataq bada mill-ewwel tara viżwal biex tintilef ta' kien ħafna numri u dal-affarijiet. Bit-teknoloġija
teknoloġija hija rwol importanti ħafna fl-operat tagħna permezz ta' dawn il-business performance tools. Nikkrejaw dashboards, għandna hawnhekk pereżempju dan wieħed minnhom, wieħed mill-proġetti tagħna. Fejn hawnhekk inkunu qegħdin nagħtu informazzjoni dak li jkun ħireġ mill-fabrika bħala xogħol, xi jkun qiegħed jinbigħ f'dak il-moment u anke jurina l-livell ta' stock fil-ħwienet tagħna. U dan qed tsir għal kull ħanut. Yes, eżatti, għal kull ħanut u ovvjament minn din is-sistema li kollox miġbur hawnhekk f'paġna waħda jittieħdu d-deċiżjonijiet importanti għaliex. One, inniprovaw kemm jista' jkun inkunu effiċenti fl-operat billi ma nqasmux xogħol żejjed, naraw anke l-livelli ta' stock biex ma nistokjawx il-ħwienet żejjed ukoll. U tajjeb li wieħed insemmu li aħna bl-ovvjament ix-xogħol main tagħna huwa li jitqassam il-ħobs risk kuljum. U din hija verament importanti fejn jidħol dan l-aspett għaliex aħna mill-inqas inqassmu l-ħobs. Nagħmlu ma l-ħames dawriet kuljum. So wieħed tajjeb li konna din l-informazzjoni dejjem reali available għalina hemmhekk biex egen ma jkun nixħela u nkunu kemm jista' jkun effiċenti fl-operat tagħna. Din hija waħda minnhom, nużawha iktar, nqasmuhom għal stakeholders, nagħtu anke nużawha biex nagħmlu anke informazzjoni finanzjarja, KPIs. Però naħseb li din hija l-iktar waħda tanġibli fejn kif qed naraw f'paġna waħda hawnhekk ikun qegħdin nagħtu informazzjoni ta' x'qed jiġri kemm fil-fabrika u anke fil-ħwienet tagħna dejjem biex nkunu effiċenti, innaqsu l-ħela, ma nistokjawx iż-żejjed, jiġifieri dak huwa l-mann prinċipali. Mela, Malta Enterprise hija aġenzija tal-gvern li rwol tagħha huwa li tgħin lill-industrija biex tibda u biex tikber u żdid l-impjiegi f'Malta. Biex jgħinuna f'din il-missjoni tagħna, għandna namministraw nur ta' inċentivi li bħalissa qegħdin jiġu rinnovati skont ir-regolamenti il-ġodda tal-Unjoni Ewropea. Ġifieri fil-preżent qatt m'għandniex inċentivi in place, però huwa mifhum li ftit ta' żmien oħra ikun hawn l-inċentivi. Primarjament ġabdejna ntellgħu xi guidelines il-ġodda biex min jinteressah jara x'għajnuna ħajkun hemm jista' jidħol jara l-guidelines mill-website tagħna. Fuq l-inċentivi jiffukaw fuq investiment, u hemmhekk għandna l-iskema tal-invest fejn kumpanija skont l-investiment li tagħmel tieħu perċentwal mill-investiment li tkun għamlet jew fil-forma ta' OTIA jew fil-forma ta' tax credits. Għandna l-inċentivi tal-training, tal-ħaddiema biex dak li jkun iżid it-taħriġ tal-ħaddiema tiegħu u aħna nħallsu parti mill-paga ta' dan il-ħaddiem waqt li jkun qed jagħmel it-training tiegħu. Għandna inċentivi oħra li jikkonċentraw fuq energy efficiency u smart and sustainable fejn ngħinu l-kumpaniji jagħmlu investimenti biex jisiru iktar effiċjenti fl-enerġija li jikkonsmaw u anki jiġu iktar teknoloġija avvanzata. Ovvjament, għadha tittoħroġ il-Business Development Scheme li permezz tagħha issa l-Unjoni Ewropea ħażid l-ammont li nistgħu nagħtu minn 200,000 għal 300,000. Huwa stmat li din l-inċentiva tkun madwar xahar u nofs xarej oħra available. Aħna bħala Malta Enterprise għandna numru ta' client relationship managers fejn għandna kuntatt kważi dirett wa l-industri wieħed wieħed. Min interessa jista' japproċċja lill-relationship manager tiegħu għal iktar informazzjoni jew inkella jista' jċempel 144 u jidderġuh għal Malta Enterprise għal relationship manager partikolari. Dak kollox għallum, iżda qabel nagħlqu nagħtu ħarsa bħassoltu lejn il-kalendarju. Saħħa u sliema.